فلمكين fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. U dan il-post ta' Aziz, meta mexjin l-lejt tal-Assunta, il-mulej l-lum se jkellimna dwar xi ħaġa importanti li aħna ngergru minna. Ma għandix ħin. X'inhu iż-żmien? Kif nużaħ il-ħin? Ħuti nitolbu maħfra minn nubietna ta' kemm ħlejna ħin f'affarijiet inutli. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-klim bl-emil u billi ħallejt dimirjieti. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Infaħru, inberku, nadura, natuġi. Irrodulek ħaj għal-glorja kbira ti. Mulej Alla, Sultan tas-Sem. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-nissi. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna li. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qad tal-tan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna li. Għaliex int waħdek qadis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek. Xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet, ħares, kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk ħalliqu mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Irf. Dak il-lejl tal-ħelsien tħabbar minn qabel il-missirijietna biex wara li jarfu sew f'liema wedi temnu aktar qawwu qalbhom. Il-poplu tiegħek stenna l-ħelsien tal-ġusti u l-qerda tal-edowa tagħhom. Għax kif inti kastigajt l-edowa tagħna, hekk sebbaħt lilna meta sejjaħtilna lik. L-ulied twajba tal-ġusti offrew sagrifiċċju bil-moħbi. U l-koll fema waħda għadu għal-liġi ta' li l-qaddisin tiegħek jaqsmu xorta bejnietom, kemm il-ġid u kemm id-deni. Għalhekk minn qabel għanow tifħir missirietom. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel burtu. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel burtu. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Jixir ilhom ifaħruh in-nies sewwa. Ħin il-ġens lil mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel burtu,
nejdu flimkien ħin il-poplu lil-mulej għażel burtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħlisom mill-mowt ħajjithom u jħajjihom fi żmien il-ġuħ. Nejdu flimkien ħin il-poplu lil-mulej għażel burtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi tama tagħna. Nejdu flimkien ħin il-poplu lil-mulej għażel burtu. Qari mill-ittra lill-Lut, Ħuti. Il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw, hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi uġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abraham jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġalitu jammar fart imweda, isu barrani, fart barranija, u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrita miegħu tal-istess weda, għaxu kien ħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-immallem u l-bennej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara mara imdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li għamlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies. Kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u salmulu waqt li jarfu li huma kienu barranin u għorba fuq l-art. Ta' bilħaq, dawk li jitkellmu b'dan il-mod juri ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu, kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż ieħor, jiġifieri dak tas-sema. Huwa għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abraham joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħa il-wedied. U li Alla kien qallu min Iżak int għad ikollok nisel. Huwa fehem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tiġbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Isru u kunu lesti għax qatt ma tibstgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażmin. L-imsiebaħ tagħkom mixewlin.
kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u iħabbat intom tiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru tassew ngħidilkom u jitħażem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew anke tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Kunu għafu dan, kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'ħin ikun ġej il-ħalliel, ma kienx se jħallih jidħol jinfidlu l-ħajt tad-dar tiegħu. Mela kunu intom ukoll lesti għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej tifħir bil-qari tal-Evanġelju nindafu mid-dnubiet tagħna. Il-kappella ta' Pinu dejjem kienet tagħmel sa mill-antik parti minn raħal u parroċċa antika, qed ngħidu għal dik tal-Arb. Kull min jidħol fil-pjazza tal-Arb u jħares lejn il-faċċata sabiħa ta' il-knisja barokka, jiflisew fil-faċċata. Hemm arloġġ tek-tek jaħdem. Imma l-ieħor kif normalment b'ħafna knejjes m'hemmx minnu tieri. Min kien responsabbli hawnhekk kiteb 3 kelmiet meħuda mill-iskrittura mqazza. X'int tħares tara miktub hekk. Ibni, binti, os iż-żmien. Os iż-żmien. Għandna xi ħaġa ngħidula l-ħin li xi darba mhix ħatkun tagħna. Għad jiġi żmien, meta jien ma jkollix iktar żmien kemm iddum tagħlaq birthdays. U llum Ġesu qalilna iż-żmien huwa limitat, open bracket u close bracket. Kull ġurnata, kull sija bonus x'intħares anke madwarek tgħid hija grazzja. Imma llum Ġesu qed jgħidilna mhux biss lil minutira tek-tek u l-arloġġ idur ħanibdew sen oħra. Daqt jgħaddi x-xahar, il-ġurnata u l-ġimgħa kif itiru kollek ngħidu. Imma Ġesu llum qed jgħidilna mhux biss li jgħaddi żmien, kif? Kif? Hemmhekk ir-responsabbiltà. Għax jista' jiġi fl-ewwel sara għalinna x'inhi l-ewwel sara u t-tieni u t-tielet. Kienet xi soldati jibdlu il-xulxejn. Għalhekk jgħid l-ewwel sara u mbagħad it-tieni sara, imma x'in jiġi trid tkun ippanċjajt u tkun hemm. Għax bħal ħalliel għas tinduna. Life is very short, but it's very precious. Prezzjuża, għax darba biss tgħix, kienet tgħid Santa Teresa l-Kbira, u darba biss. U allura qed jgħidilna darba biss tmut. Kif tkun taf fejn hu t-teżor tiegħek? Imsemmija darbtejn dil-kelma teżor fil-Vanġellu ta' San Luqa. Fejn hemm qalbek? Fuq ix tistriħ qalbek? Għal min qed tgħix qalbek? Bliema mod qed tħabbat il-qalb tiegħek? Sibt l-imħabba li tistrieħ fik u fuqek għalhekk l-ewwel qari huwa prezzjuż. Alla li ħares lejn poplu li kien jiġbaħ lilna, jokrob, ilaqqad bil-frosta, u aħna għandna diversi frosti, qiegħed fl-eżilju il-barra minn artu minn pajjiżu u sema u Alla niżel. U ma ħallihx hemm lill-bniedem, għaddih lill-art imwiegħda.
U din l-ewwel esperjenza li skont l-ewwel qarja aħna rridu nagħmlu li aħna maħbubin minn Alla. Kemm hu prezzjuż li tidħol fid-dinja u qabel ikun hemm close bracket inti tinduna li inti maħbuba, mifhum, milquh minn Alla. Importanti dawn it-tlieta li nkunu mifhumin minn xulxejn, li nħossuna maħbubin, li nħossuna mill-qowin minn tarbija sal-iktar bniedem anzjan agonija għandu bżonn dawn l-affarijiet. Aħseb wara li jien ninduna li Alla jaċċettani kif jien, li Alla jħobbni. Ibni oss żmien, u għalhekk qed jgħid żommu ġembejkom imħażma. Di x'inhi il-libsa li jilbsu in-nies ta' żmien Kristu kienet tkun naqa twila qisu hekk coat. U allura kma tirbotx iċ-ċinglu sew, faċilment li din libsa twila titfek għal wiċċek. Allura Ġesu qed jgħid intrabtu sew, tħażmu sew. Xi fisser? Hemm xi fixkilkom. U jekk bħalissa hemm xi fixkilkom, orbtu l-imħabba tal-Alla, l-qawwa tal-grazzja tiegħu biex ma titfixklux. Mbagħad jgħid u żommu l-imsiebaħ tagħkom mixewlin ħalli malli jħabbat tiftaħ u tgħidlu għaddi ġew u skont xisib f'qalbek. Jekk hemm imħabba ma tmut qatt, tinkwetax. U intom araw x'tagħmlu Alla jeżistakom. Ara min iħobb verament hawn kattiverja ta' anke madwarna, imma hu min iħobb. Imma l-ħażin jagħmel il-ħoss. U Dun George Preka kien jgħid il-ħoss ma jagħmel ġid u l-ġid ma jagħmilx ħoss. Isru mela biex meta jiġi u llum jew għada jiġi għax ħadd wara ħadd tafu x'fisser. Jien niftaħlu u nilqu. Importanti li mill-appuntament ta' dik is-sija nibnija issa. U għalhekk il-Madonna ngħidula Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina aħna midinbin issa. U dal issa jikkaratterizzali l-eternità tiegħi, is-sija ta' mewti. Kosux kif aħna għaddejjin, ma għandix ħin la biex niftakar falla, la biex immur nisma' qudiesa, la biex inqer. U jiġi l-miliet u jiġi lejt u dix ħajjej u tiġi Santa Marija u qalbi fejn hu t-teżor ta' ħajti. Ma għandix ħin. U tibda tinduna li mhux għal Alla u għal Madonna fir-Rużarju ma għandekx ħin. Tibda tinduna li la għandek ħin għal martek, la għal uliedek, la għal ġenituri tant tagħmlu sagrifiċ, la biex tiftakar f'xi ħadd mejjed u tismalu qudiesa u titlob għalih x'intgħaddi minn quddiem ċimiterju, la biex tgħid grazza qabel tibda tiekol, jew sejjer tistrieħ jew bdejna ġurnata l-ġdida ma rrodx sali bħal wiċċej, ma baqalix ħin fader. Jekk ma baqalikx ħin għal Alla, hemm periklu wieħed. You are running out of time għax mhux se jibqa' ħin għalik innifsek. Amen. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala jissema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini talla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin mal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu ġifnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn iwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja
jagħmel ħaq mill-ħajjin il-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'fom il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra tad-nubien. Nistenna qawma mill-lumwiet. Il-mulej jgħid fejn 2 jew 3 jien inkun hemm. Ejjew issa nitolbu l-Ispiritu Santu. Aħna ma nafux nitolbu, imma l-Ispiritu Santu li hemm ġo fina jenna. Għal Papa Ljun, l-Isqof Anton, dawk li qed jippritkaw illum, iwasslu id-don sabiħ tal-kelma tal-Alla. Hekk biex insibu ħin għal Alla qabel nitilfu rasna, nitolbu. Hawn nuqqas bir ta' paċi, mhux biss ġo Gaza, skandlu fl-art imqazza Iżrael, mhux biss fl-Ukrajina, Russja. Responsabilità ta' min qed jagħmel deċiżjonijiet mhux responsabbli, allura nitolbu l-Alla ma jkomplux ibatu l-iktar innoċenti, imma hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu nitolbu għal paċi tal-qalb li kollha ftit jew wisq għandna bżonn. Jien u int nitolbu ismana għar-ruħ għażiża ta' Aldo Bartone, il-mejtin tal-familja Bartone. L-eżistana mejtin biex il-Madonna tagħtihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu għal dawk in-nies li jiġu hawnhekk talbu xi grazzja u ma qalowx, għal dawk li qalulna nitolbu għalihom. Imma flimkien barra li nitolbu għal xulxejn, nitolbu wkoll għal dawk li ma għandhomx min jitlob għalihom għax ma baqalhomx ħin. Irresqu t-talb tagħna u ngħidu dik it-talba sabiħa li missirijietna għaddewlna f'dil kwindiċina ta' Santa Marija. Ngħidu flimkien: O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Bil-wieqfa unkantaw tkun imbirek mulej għal dej. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Ħares mulej lend il-familja, il-knisja tiegħek, ilqa l-offerti li qed tagħmillek, kontent li fil-ħnina tiegħek tajtomla biex tofrihomlok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq. Zuħajl il-mulej Alla tagħna, hekk sewwa, hekk xieraq li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih int għamilt kollox u li int battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u għatem rida tiegħek billi fetaħ idejh fuq is-salib
u bil-passjoni tiegħu lilna fdina biex niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għalhekk mal-anġlu mill-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata u minn rajh ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħobs, darbu dani il-kalċi, mulej, nħabru il-mewt sama tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr, għax f'dan il-jum qaddis, il-jum tal-mulej, li fih infakru ir-rebħa tiegħek fuq id-dnub u fuq il-mewt, toġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba mal-Papa l-jum, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Aldo u l-mejtin tal-familja Barton. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Martri u Levita, San Lawrenz, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen, illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna lil Ġesu li silifna żmien ftit jewies. Ejjew tawliet li aħna nitolbu bit-talba li Ġesu stess għallimna, missierna. Fis-sema ħobsna ta' kull jum għatina. Aħfrilna dnubiet bħalma naħfru minn waħati għalina.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi, paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom is-sliem natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem, għatija l-għaqda li jintrit fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa jekk jogħġobkom sal-mument ta' tqarbin biex imbagħad ninżlu għarkubtejna u ngħidu flimkien. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf mulej. Ejt kelma waħda. Corpus Christi nos custodiscat ad vitam aeterna. qalbi kollha u bisħieħ dan.
jgħix fija, Kristu jgħix fija, Kristu jgħix fija, qalbi kollha. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Għaw drawwa sabiħa li juħut minn nies li jiġu f'dil qudiesa ta' 8:30 wara jidħlu fis-skiet u joqogħdu f'riġlejn il-Madonna. Ejjew is-santwarju ta' Pinu ma nagħmluhx għall qudiesa biss, imma nagħmluh il-mument fejn il-qalb tagħna ssib il-paċi min ikollu ftit ħin ersqu lejn dak l-artal, lejn dak il-post, lejn dik il-kappella u ħallu l-Madonna tmiss il-qalbkom. Fl-aħħar tal-qudiesa ngħidu 3 avemarijiet għax ħafna jgħidulna Fader itolbu għalina, anke minkom hawnhekk. Kulħadd ikollu bżonn ftit sapport, ftit sosten u talb. U allura bil-fidi nitolbu għal xulxejn. Għal min irid ngħidu 3 avemarijiet kif talbet il-Madonna. Intom u ħerġejn ikun hemm littra li tipprepara s-santwarju għall-awċejn hija l-bulettin insellmu l-emigranti li bħalissa qegħdin fostna mill-Awstralja, l-Amerika, l-Kanada, l-Ingilterra u l-Maltin li jiġu hawnhekk iżuru l-Madonna. Fuq dak il-bulettin tistgħu tiġbru kopji intom u ħerġin hemm il-kelma ejja. Għaliex il-Madonna qalet ejja? Hemm parti minnu bl-Ingliż u fost l-avviżi hemm li nhar it-tlieta fis-7 ta' flaxja ħanamlu t-tindif tas-santwarju. Min jista' minkom jagħtina sija neħtieġu volontira biex il-post inżommuh nadif, tafu kemm jiġu nies kuljum, u allura jitlob manutenzjoni. Qed insejja volontira għal nhar it-tlieta wara l-qudiesa tas-6:30. Imbagħad fl-14 ta' Wissu ma jkunx hawn qudiesa tas-6:30 għax bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl quddiem is-santwarju issir il-velja tal-Assunta. Il-velja tal-Assunta, mument sabiħ, ħafna minnkom tiġu xerdu l-kelma. L-għada 15 Santa Marija, il-qudiesa hawnhekk ikun bħal ħadd, imma fuq l-għolja ta' Ammar ikun hemm qudiesa fis-6 ta' filgħodu. Nitilqu bil-mixi fil-5:30. Stennew hawnhekk in-naħa t'isfel. Waqt li fl-għaxija fil-festa ta' Santa Marija fid-dar ta' French tal-Arb fil-5 in-nies jinġabru fid-dar tiegħu biex jingħati ir-Rużarju. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej il-bekkinti fost il-nisa, il-bira il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej il-bekkinti fost il-nisa, il-bira il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Għaddisa, Marija Alla, l-opalina midinbin. Nsalmula flimkien bil-qalb, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja,
ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd ittajjeb il-kulħadd.